It-tnejn filgħodu l-Parlament iddiskuta l-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni Laburista li tipproponi tibdil fil-mod ta' kif titħaddem il-Qorti Fawdex sabiex din taqdi lil-Lawċin aħjar. Resqet il-mozzjoni d-Deputat Laburista Justin Caruana. Il-Ministru għal Għawdex Giovanna De Bono ssekondat il-mozzjoni. Justin Caruana rringrazzjat lill ministru De Bono u qalet li din kienet azzjoni fi spirtu pożittiv ħafna. Id-Deputat Laburista spjegat kif il-Qorti Superjuri ta' Għawdex għandu jkollha l-istess saħħa tal-Qorti Superjuri f'Malta u li ma tistax tibqa' titmexxa permezz ta' maġistrat iżda jrid ikollha imħallef bħal Malta. Qalet illi qed naslu f'sitwazzjoni fejn l-Lawċin jaqtgħu qalbhom u jagħmlu kawżi kostituzzjonali għaliex ikollhom joqogħdu tilgħin u niżlin Malta. Min-naħa tiegħu il-kelliem ewlieni għal Għawdex Anton Refalo qal li l-Gvern m'għandux viżjoni u rieda politika għal Għawdex. Min-naħa l-oħra din il-mozzjoni hija sinjal ċar li l-Partit Laburista għandu proposti u pjanijiet konkreti u ddeskriva fid-dettalji s-sitwazzjoni prekarja tal-Qorti ta' Għawdex li fost l-oħrajn hija inaċċessibbli għal persuni b'diżabilità u fejn għadu qed jintuża apparat tal-irrekordjar ta' 30 sena ilu. Semma l-weda tal-Gvern li l-Qorti ta' Għawdex f'bini adattat u weda li iżda baqgħet fuq il-karta. Hawnhekk intervjena d-Deputat Nazzjonalista Fredrika Zoppardi li qal li l-Qorti ma marritx f'bini ġdid għaliex bdiet tiddawwar petizzjoni kontra li jsir dan. Giovanna De Bono qalet li m'għandha xejn kontra li jkun hemm imħallef Fawdex. Temm id-dibattitu l-kellim Laburista l-Ġustizzja Jose Herrera li qal li għandha tinqata' l-anomalija fejn il-maġistrati l-ġodda jintbagħtu Fawdex biex jidraw iżda fl-istess ħin jispiċċaw jagħmluha ta' imħallfin kariga li hija ola minn tagħhom. Spikkat fis-seduta tal-erba' filgħodu l-assenza l-ħin twil tas-Segretarju Parlamentari Chris Said li huwa wkoll Deputat Nazzjonalista l-Għawdex. Said derbis fl-ewwel minuti tas-seduta u bil-kontra tal-erba' deputati l-oħra Lawċin m'għamel l-ebda intervent.